Pajjiżna għandu sena tajba qudiemu. Dan kien il-messaġġ tal-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela fid-diskors li għamel fl-ewwel attività politika tal-Partit Laburista għal din is-sena bit-tema Insaħħu Malta tagħna li saret fit-Teatru Orfeum fil-Gżira. F'sala mimlija saru ħomma Roberta Bela saħaq li jekk 4 snin ilu mar quddiem in-nies mimli ħeġġa għax emmen li l-pajjiż kellu bżonn Partit Laburista b'saħħtu, illum dik il-ħeġġa hija akbar. Matul attività politika kif Gvern Laburista temm is-sena 2023 iwieżen lin-nies u l-istess beda is-sena l-ġdida. Jekk is-sena l għaddiet temmejnija billi ħallasna l-ikbar żieda fiċ-Children's Allowance li ngħatat u billi ħallasna u tajna li d-doppju tal-familji iż-żieda mill-mekkaniżmu tal-għoli tal-ħajja, is-sena l-ġdida qegħdin nibdewha bl-akbar żieda fil-paga minima fl-istorja, bl-akbar żieda fil-pensjonijiet, bl-ikbar żieda li qatt ingħatat lir-Romol, bżieda oħra fil-benefiċċju tal-kera, bżieda oħra fl-iskema Carer at Home. Quddiem dan kollu l-Prim Ministru enfasizza li pajjiżna għandu sena tajba qudiemu u tkellem dwar il-prijoritajiet ta' ħidma biex fix-xhur li ġejjin Malta tibqa' mixja l quddiem. Dr. Bela spjega kif qiegħed u se jkompli jitwettaq programm ta' ħidma li jibni fuq il-ħafna tajjeb li kien diġà wettaq il-Partit Laburista fil-Gvern bil-bidliet li seħħew sa mill-ewwel ġurnata. Il-ħolma tiegħi ir-reġenerazzjoni tal-port il-kbir, ħolma kbira li nemmen li nistgħu nwettquha realtà. Ir-riforma fis-settur tal-kostruzzjoni li diġà imbeda tant xogħol tajjeb dwarha u li rridu inkompluha. Ippjanar tal-iżvilupp aktar intelligenti, proġetti ambjentali sbieħ, inizjattivi ġodda biex inħarsu lill-konsumatur u niġġieldu il-fenomenu tal-inflazzjoni u niġġieldu wkoll kontra kull min jista' qiegħed jabbuża. U għalhekk li Roberta Bela sostna li dan hu pajjiż bġejjieni sabiħ qudiemu iżda li għandu aktar sfidi x'indirizza. Fil-fatt fl-isfond tal-isfidi internazzjonali li qed tesperjenza d-dinja, il-Prim Ministru offra serħan il-moħħ bi gvern li kif anke wera matul is-sena li għaddiet dawk l-isfidi rnexxielhom mhux biss jelibhom iżda joħroġ minnhom l-aqwa opportunitajiet fosthom billi jipprovdi stabbiltà fuq quddiem net fil-prezzijiet tal-enerġija. Għalhekk se nibqgħu konsistenti fuq il-politika tagħna ta' prezzijiet stabbli tal-enerġija, jiġifieri dawl, fuels u gass. Stabbli u għal xiex l-istabbilità, apparti l-impatt tal-but. L-istabbilità li nagħtu fil-prezzijiet tal-enerġija x'tippermetti? Tippermetti lin-negozji tagħna u tippermetti lill-familji tagħna biex jippjanaw l-għada tagħhom. Il-Prim Ministru spjega li quddiem it-tfixkil u l-biża li qed tipprova tiżra l-Oppożizzjoni, il-familji Awċin u Maltin għandhom iserħu rashom li se jkun hemm Partit Laburista u Gvern li jiddefendi l-interess ta' Malta. Fuqna il-koll jibqa', anzi jikber id-dover li nibqgħu ntejbu lil pajjiżna. Għandna sena ta' ħidma kbira qudiemna. Ejja ħanwettquha flimkien. Sfidi żgur mhumiex se jonqsu imma konvint li flimkien u flimkien se jirnexxielna. Aħna nemmnu f'Malta ġusta flimkien ejja ħalli nibqgħu insaħħu Malta tagħna. Grazzi mill qalbi u ejja ħalli naħdmu flimkien.